Studji juru li l-Fniek flimkien ma' diversi annimali oħra jistgħu jservu ta' terapija għal tfal b'diżabilità jew dawk li jbatu minn xi kundizzjoni. Kien għalhekk li the Malta Rabbit Club nieda proġett permezz ta' fondi pubbliċi biex l-esperjenza tal-membri fit-trobbija tal-Fniek u bil-Fniek tagħhom joffru servizz ta' terapija lil diversi nies, b'mod partikolari lit-tfal. Marika Għat, il-kap tal-Iskola San Miguel li tispeċjalizza fil-qasam ta' tfal b'diżabilità, qalet li f'dawn l-aħħar snin adottaw sistemi li tfal regolarment ikunu esposti għall annimali differenti. Bħalissa din l-iskola tilqa' fiha 30 tifel u tifla fuq bażi full-time, filwaqt li 60 oħra jitalmu fuq bażi part-time. Il-terapija tal-annimali tgħin l-istudent b'diżabilità biex jikkalma. Fil-fatt sar anka studju fejn anka il-taħbit tal-qalb jiġi iżjed livell regolari meta inti għandek pet li wkoll qiegħed fuqek anka l-pressjoni tal-annimal fuq l-istudent tgħinu biex jikkalma. Xerri, uffiċjal fil-Kumitat tal-Malta Rabbit Club, qalet li tul dawn l-aħħar snin il-klabb kien impenjat idur bosta skejjel fuq bażi volontarja. Il-benefiċċji tal-Fniek fejn jitħlu tfal bi bżonni speċjali jew kundizzjoni hemm lista sħiħa never ending. Having said that, wieħed mill-kummenti li nirċievu mingħand l-LSAs u mingħand il-ġenituri u li jaraw reactions differenti li forsi tfal is-soltu ma jagħmlux. Jikkalmaw jekk forsi jkunu hyper, ġifieri. Ja qalet li qabel jintużaw għat-terapija, il-Fniek kien taw taħriġ speċjalizzat sa minn mindu jkunu żrameċ. Tikun mindu il-fenek u l-petting isir mill-lon lura, in-naħa tal-wiċċ u l-widnej ma jitmiss. Jekk naraw fejn ikun hemm każijiet forsi il-gripp tat-tifel jew t-tifla tkun daqsxejn waħda aktar iebsa jew goffan bekk imbagħad ngħinuhom aħna kif ikunu aktar soft mal-annimal. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo żar waħda mis-sessjonijiet ta' taħriġ permezz tal-Fniek u faħħar din l-inizjattiva li qed tkun ta' benefiċċju għall-istudenti.